Viva Gonzi! It-tnejn filgħodu l-Prim Ministru Lorenz Gonzi żar il-Monti u s-suq tal-Belt Valletta. Huwa dar mal-bejja preżenti iżda meta wieħed minnhom ipprova jispjegalu l-problemi kbar li qed iħabbtu wiċċhom magħhom ta' kuljum, speċjalment minħabba l-post xejn vantaġġjuż ta' fejn qed ikollhom jarmaw, Lorenz Gonzi tal-impressjoni li wieħed ftit li xejn hemm x'jagħmel. Ma noqgħodux kollha, ma noqgħodux kollha. dak tal-belt. Tal-belt tiġi meta tagħmel Monti hawn u Monti hemmhekk ma jaħdimx, ma taħdimx. Ma taħdimx. Kemm il-darba fem kemm All right, very good, tajjeb, grazzi. Wara żjara ta' Lorenz Gonzi One News dar mal-Monti fejn sab realtà kemm xejn differenti minn dik ta' waqt iż-żjara. Partijiet sħaħ tal-Monti kienu bla nies u l-istalls vojta mill-kummerċ. Fittixna lil bejjieħ li kien waqaf lill-Prim Ministru staqsejnih jispjega aħjar il-punt tiegħu. Qatt ta' bejja oħra qablu miegħu. Il-punt irid nagħmel jien huwa li peress konna fuq ġabna u isfel. Għattu li ngħidu li huwa ħażin. Il-post qegħdin l-aħħar aħna tifhem, kważi mhux kważi l-aħħar il-ħunet kollha qegħdin qudiemna. Mhux l-aħħar xhur insemmi dal-aħħar kemm minna li ġejna hawnhekk. Ix-xogħol mħarraq ħafna lura, ħassejna ħafna aħna. Ġifieri il-post mhux qed jgħinkom? Il-post mhux adattat tajjeb għalina, żgur hawnhekk. Mhuwiex tajjeb. Għandna bżonn jinbidlilna l-post. Bżonn li aħna bħala bejja ikonna naqala kollezzjoni aħjar milli aħna biex forsi ndawru ħobża tal-familja biss, aħna dak li rridu. Dan il-bejjeħ ilu jaħdem fuq il-Monti għal 38 sena sħaħ. In-nies ma tantx għadhom bħalma konna qabel. Jien li hawnhekk minn 38 sena fuq il-Monti. Ġifieri naf kif inhu x-xogħol iż-żmien li għadda, m'għandux jaqsam xejn mal-li konna.